Bdew jitqasmu l-vouchers għal min adotta annimal domestiku mid-Direttorat għat-Trattament Xieraq tal-Annimali wara perjodu ta' tranzizzjoni u monitoraġġ minn membri tad-Dipartiment biex jiżguraw li l-annimal adottat jinsab f'qada tajba wara l-adozzjoni, issa se jibdew jitqasmu vouchers ta' għajnuniet li ammontaw għal 70 euro kull wieħed għal kura veterinarja. Id-Direttur tad-Dipartiment tat-Trattament Xieraq tal-Annimali, Joseph John Vella, qal li d-Dipartiment qed ikompli bil-ħidma tiegħu biex jipproteġi l-annimali b'mod partikolari dawk li jiġu abbandonati u li bħalissa jinżammu l-ammieri. Din l-iskema tibda billi wieħed jagħmel kuntatt mad-direttorat mill-linja 1717 fejn wieħed jista' jitlob appuntament biex jiġera l-annimali jew inkella jibgħat email fuq l-email address tad-direttorat animalwelfare@mafa.gov.mt u jsir l-appuntament. Barra minn hekk dak qed nitkellem fuq biex jara annimal fiżikament. Virtualment ukoll jista' jarahom peress il-pjattaforma li nediet il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Annimali li hija adoptapet.gov.mt. Madankollu meta wieħed jiġi u jadotta annimal awtomatikament ħajġi intitolat għal daw il-vouchers. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajt qalet hemm bżonn li iktar nies jażlu li jadottaw annimali domestiċi biex jipprovdu kennu mħabba dawn l-annimali li sfaw abbandonati. Buġeja Sajt qalet li bħalissa fl-ammieri hemm 90 kelb u semmit ukoll li s-sena l-oħra id-Direttorat tat-Trattament Xieraq tal-Annimali sewwa iktar minn 4,000 qattus. Qalet li l-Gvern se jkompli jagħti l-għajnuna tiegħu u jinċentiva lil dawk li jieħdu ħsieb lill-annimali. Semmiet li fix-xhur li ġejjin se jitħabbru skemi li jgħinu lil dawk li jitimgħu l-qtates.